L-ewwel spazju internazzjonali tal-arti, il-Mika se jiftaħ il-bibien tiegħu b'xejn bejn is-7 u 8 ta' Deċembru li ġej. F'din l-okkażjoni dawk li se jżuru l-esibizzjoni tal-arti kontemporanja jistgħu jżuru l-partijiet kollha tal-mużew waqt li jipparteċipaw f'attivitajiet interattivi kemm għall-kbar kif ukoll oħrajn immirati għat-tfal u żgħażagħ. Dwar dan ikkummentat iċ-chairperson eżekuttiva tal-Mikas Phyllis Muscat. Ħajkolna attivitajiet interessanti bħal guided tours tal-arkitettura, architectural guided tours u guided tours għall-exhibitions ukoll. Ħajkolna wkoll logħob edukattiv u workshops għall-tfal u teenagers fejtu fuq l-arti u fuq il-pjanti u fuq l-environment u plus hekk għandna wkoll xi attivitajiet u logħob għall-kbar. Ħajkolna wkoll li kellu xorb, kif qatt qabel idħulu b'xejn u miftuħin is-Sibt u l-Ħadd 7 u 8 ta' Deċembru bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija. Inħeġġeġ il-pubbliku biex jiġu jarawna, jaraw x'nistgħu noffru bħala mużew, kemm bħala esibizzjoni u kemm bħala arti u kemm bħala attivitajiet relatati mal-arti wkoll.